ġejja l-banda. Tifla ta' 9 snin kienet qed tilab weħida. Titfa' il-ballun mal-ħajt fil-ġnien tad-dar u terġa' tilqaw. Semet il-ħoss tal-banda, il-banda tar-raħal. Tal-banda libsin sabiħ, kollha bil-beritta kienu mexjin dritt fit-triq ta' fejn toqgħod it-tifla. It-tifla fetħet il-bieb tal-ġnien u marret tiġri fit-triq biex tara l-banda. Ma ndunatx illi kienet ġejja karozza għal fuqha. Tal-karozza żamm il-brejk bis-saħħa. It-tifla waqgħet fl-art għax kienet laqtitha il-karozza. Ħaduha l-isptar u daru magħha l-infermiera. Il-mama u l-papa stennew sakemm joħroġ it-tabib u jgħidilhom li dalwaqt jgħaddilha. Imma kellhom jgħaddu xi ġimgħat sakemm setgħa tmur lura id-dar. Kif ħarġet bdiet tinduna kemm hu sabiħ li tkun b'saħħtek. Kemm hu sabiħ meta filgħodu tiġi omma ma' ġenba biex tqajjimha. Bdiet tieħu gost li tqum bil-ġirja, ferħana li tista' tmur mill-ġdid l-iskola. It-tfal ħbieb tagħha wkoll qalu grazzi lil Ġesu talli t-tifla fieqet għal kollox wara li tajritha il-karozza. Qalu grazzi lil Ġesu wkoll li issa t-tifla saret iktar bil-għaqal ma tgergirx, tajt iżjed grazzi u tagħmel kollox aħjar. Jiena wkoll nixtieq ngħid grazzi lil Ġesu talli iżommni f'saħħti u jieħu ħsiebi.